Nibdew l-isem tal-Messier tal-Ibel tal-Messier il-paċi ma'kom. Il-mulej qal mhux sewwa li Adam jibqa' waħdu mi qed naqraw mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej Alla sawar mill-art l-annimali selvaġġi kollha, it-tar tal-ajru. U ħadhom il-Adam biex dan itihom isem. Ħalli kull annimal jibqa' bl-isem li jagħtih Alla l-imbirek. U Adam tal-ismijiet il-bejjem kollha tad-dar, lit-tar tal-ajru, l-annimali selvaġġi kollha. Il-kelma tal-mulej. Missirna li jinti bismewi jitqaddes ismek tiġi salvnatek, ikun li trid inti fis-semek da fl-art. Nitolbu l-ħarsin u l-barka tal-Madonna Omna Marija fuqkom, fuq il-familji, fuq it-tfal, fuq l-annimali. Slima lik Marija, bi grazza minn lija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftej Ġesu. Marija Umalla, tlob għalina. Nitolbu, u għall-inti bl-erf tiegħek ħlaqt kollox, u bil-barka tiegħek inti ħlaqt il-bniedem xbija tiegħek. Tajtu biex jaħdem u jħobb u jħares l-annimali kollha. Fir-ħnina tiegħek qegħdin nitolbuk illum fil-festa tal-konverżjoni tal-Apostlu Missirna San Pawl li tbirek lilna, birek dawn it-tfal il-familji. Imma wkoll li tbirek l-annimali li jaqduna u rridu nħobbuhom u nieħdu ħsiebhom. Biex aħna għaddejja tiegħek imwettqin bl-għajnuna ta' issa nagħtu każ inħobbu u nozzu l-annimali li tatina biex iferħuna u jgħinuna bi Kristu Sidna. Alla li ħalaq l-annimali għall-għajnuna tal-bniedem iberikkom l-isem tal-Missier, tal-Ibel, tal-Ispiritu Santu. Amen. Ajar nitbirku, sabiħ, għammu sabiħ. Ejja. Ajar, dawna berik minnhom u l-tfal. Hobbuhom l-annimali. Iberikkom Alla li jissa kollox il-Missier li benu l-Ispiritu Santu. San Pawl Missirna itlob għalina. Grazzi kulħadd. Issa, ejja wieħed ħadd jkun il-ċertifikat u l-xifra. Kemm inti bravu. Anara. Mare. From China. You came for the blessing. God bless you. God blesses everybody. God blesses everybody. We get one.
ابوه.